Qatt fl-istorja tiegħu il-Partit Nazzjonalista ma ffaċċja familja maqsuma daqs illum. Dan huwa kliem il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan f'isem il-Partit Nazzjonalista Albert Buttigieg f'artiklu fit-Times of Malta. F'artiklu li konferma l-firda eżistenti fil-Partit Nazzjonalista, Buttigieg iddikjara ċaru tont li l-partit li jagħmel parti minnu għandu kriżi ta' identità. F'sinjal ċar ta' twemmin li l-kap eżistenti Galea mhux kapaċi jasal, il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan appella biex jissejħu lura fil-Partit nies bħal Tonio Borg, Borg u Louis Galea. U jgħid li dawn l-ikoni tal-Partit Nazzjonalista huma l-unika persuni li jistgħu jgħinu fir-rikonċiljazzjoni bejn iż-żewġ fazzjonijiet. L-artiklu ta' Buttigieg ixejjen ukoll it-tentattivi li qed tagħmel it-tmexxija preżenti biex bħalli kieku tagħti l-impressjoni li l-affarijiet fil-Partit sejrin għall-aħjar. Bi kliem iebes u jappella biex inkunu onesti ma' nfusna u nieqfu nippretendu mod ieħor. Buttigieg żied jikteb kif il-Partit Nazzjonalista qed jadotta politika bħalli kieku jinsab taħt assedju u jwissi li wasal il-mument illi wieħed isib il-kuraġġ li jammetti l-verità. Intant Buttigieg mhux l-uniku wieħed li qed jesprimi dwejjaq bil-qagħda tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif ftit tal-ġimgħat ilu il-Viċi Kap Robert Arrigo wkoll sploda meta qal pubblikament li l-problema ewlenija fil-Partit huma n-nies ta' madwar Delija, b'referenza għal Cristi De Bono, Gian Pier De Bono u Hermin Schiavone.